Ġwan Pawlu II. Tam 26 sena Papa, għamel 482 qaddis u 1338 beatu. Dalwaqt, fl-ewwel ta' Mejju li ġej, imiss li hu stess isir beatu wkoll. Sa minn dakinhar tal-funeral tiegħu, il-folla kbira preżenti f'Ruma u li tixxewqa lil Papa Ġwan Pawlu II isir qaddis malajr. Soltu l-Knisja tistenna 5 snin wara l-mewt ta' individwu biex tibda l-proċess għal beatifikazzjoni. F'dan il-każ, Papa Benedettu ippermetta li l-Knisja ma tistennix il-5 snin u l-proċess jibda immedjatament. Is-Sagra Kongregazzjoni bdiet xogħol u fl-2009 Papa Benedettu iddikjara lil Ġwan Pawlu bħala venerabbli. Dan hu d-dokument li nġabar biex finalment il-Papa Benedettu approva li Ġwan Pawlu jsir beatu fl-ewwel ta' Mejju li ġej. Cari fratelli e sorelle, come sapete, il 1 maggio prossimo avrò la gioia di proclamare beato il venerabile Papa Giovanni Paolo II. Iżda nistaqsu, x'kien il-miraklu li bis-saħħa tiegħu Ġwan Pawlu se jsir beatu? Huwa l-istorja ta' soru, Suor Marija Simon Pierre, soru li kellha il-marda Parkinson. It-2 ta' Ġunju 2005 kien jum il-fejqan tiegħi bejn it-2 u 3 tax-xahar. Dakinhar filgħodu ħassejti ma jinkapaċi nagħmel xejn aktar. Ma stajtx inkompli. Tlabt lil Suor Mari biex nirriżenja mix-xogħol li kont qed nagħmel fis-sala tal-maternità. Kelli staff kbir taħt idejja. Ma kontx nista' nimxi u niċċaqlaq sew. Kont sejra dejjem għall-ar u ma stajtx inkompli. Qalt li le, kompli ftit ieħor. Qedtilha li xtaqt immur Lurd. Imma fil-qagħda li kont żgur ma kontx nasal. Qalt li jitlob lil Papa Ġwanni Pawlu II għal fejqan. Staqsitni biex nikteb isem Ġwanni Pawlu II fuq karta. Imma ma stajtx nikteb. Kont nirtot wisq u ma kienx possibbli. Qalt li biex nikteb bidi l-leminija u weġibta li ma nistax. Għax jidi l-leminija kienet tirtot ukoll. Imma jien insistiet. Qalt li tista' tagħmilha. Ħadd lapes u ktibt. Fil-fatt ktibt isem Ġwanni Pawlu. Imma ma kienx jinaraf. Kemm kienet ilha marida, Suor Mari Simon kellha l-jieli diffiċli ħafna. Li kienu diffiċli għax l-uġieħ u t-tensjoni fil-muskoli ma kienux iħalluni norqod. Kont norqod ftit. L-uġieħ ma kienx iħallini norqod. Qomt fl-4:30 ta' filgħodu. Is-soltu nqum fil-5:30. Allura kelli ħafna ħin biex inqum u nilbes. Meta qomt ma ħassejtniex l-istess. Ġo fija kelli ferħ u paċi kbira u kont sorpriża kemm stajt niċċaqlaq. Suor Mari Simon ma kienx konvinta biżżejjed kemm dik l-għodwa kienet differenti. Fis-6 kellna t-talb tal-komunità qabel il-qudiesa ta' kuljum u tlaqt lejn il-kappella maħut is-sorjiet. Jienu sejra fil-kappella, indunajt li jidi xellugija issa stajt inċaqlaqa kemm irrid meta nimxi. Stajt imbandala l-qudiem u lura. Waqt il-qudiesa kont konvinta li kont fiq tal-kollox.